L-elezzjonijiet tal-għażla taż-żewġ viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista aktar xi jkunu lesti sal-aħħar ta' Novembru li ġej u mhux sal-aħħar ta' Deċembru kif indikat aktar kmieni. Dan kien żvelat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien D'Elia f'intervista waqt l-ewwel edizzjoni tal-programm Net Live fl-iskeda l-ġdida ta' Net Television. Naħseb illi ħajr nixxielna waħda mill-ewwel affarijiet li xtaqt l-elezzjonijiet tal-deputies illi kellna nagħmlu oriġinarjament bejn frar u Marzu nagħlquhom dak iż-żmien jiena xtaqt li nagħlqu sal-aħħar tas-sena, naħseb li ħajr nixxielna nagħmlu dan issa sal-aħħar ta' Novembru b'mod effettiv ħalli l-proċess intern tal-Partit Nazzjonalista ikun għalaq u il-tim ta' tmexxija l-ġdida tkun qed tikkonċentra kemm jista' jkun malajr fuq l-isfidi vera li għandha u ċoqe li nkunu oppożizzjoni kemm jista' jkun b'saħħitha għall-poplu Malti waqt ikollu. Fl-istess intervista Adrien D'Elia qal li fl-ewwel ġimgħtejn bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u beda jiltaqa' ma' aktar nies involuti fil-Partit Nazzjonalista, kemm mill-lat kummerċjali kif ukoll mill-lat politiku. Waqt li qal li fil-Partit Nazzjonalista hemm entużjażmu kbir fost in-nies, qal li l-pjan short term huwa li jorganizza aħjar il-funzjoni tan-nies li se jkunu qed jaħdmu l-aktar qrib tiegħu biex minnu fih tibda l-ħidma organizzata li tħalli l-frott aktar il-qudiem. L-immedjatu li dak kollu li hemm tikkonsolidah fejn irid insir it-tibdil li jridu jsiru u inti tibda l-istruttura tagħmilha iktar effiċjenti, iktar effettiva. Adrien D'Elia tkellem ukoll dwar il-pjan medium term, jiġifieri il-pjan illi minnu 4 snin u nof soħra, il-Partit Nazzjonalista jkun kapaċi jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jfakkar illi f'nofs dan it-traġitt hemm ukoll l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali u tal-Parlament Ewropew. Elezzjonijiet illi ddeskrivihom bħala stepping stone biex il-partit jasal sal-elezzjoni ġenerali. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista fuq kollox iżid jitkellem dwar il-pjan long term. Mela l-ura l-medium term u illi l-Partit Nazzjonalista kif aħjar strutturat, kif aħjar iktar maqut, irid ikun kapaċi jeleb dawn is-sfidi. Mbagħad il-long term, il-Partit Nazzjonalista fil-gvern. Kif ħajkun kapaċi verament joffri alternattiva ta' gvern illi n-nies iċ-ċittadini il-Maltin mhux in-Nazzjonalisti biss, iridu illi l-Partit Nazzjonalista ikun hemm u allura ħajtejbilhom ħajjithom b'mod effettiv meta jkun fil-gvern. Waqt l-intervista ma' Liza Spiteri, Adrien D'Elia tkellem ukoll dwar l-esperjenza personali tiegħu u tal-familja tiegħu f'dan il-vjaġġ ġdid fil-politika.